Fis-Sala Planetarium fl-Esplora saret iċ-ċerimonja tal-iffirmar taċ-Charter tat-Task Force li permezz tiegħu il-membri impenjaw ruħhom għal kooperazzjoni kontinwa u għal inizjattivi msejsa fuq l-evidenza biex jissaħħu s-suġġetti tax-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija, l-arti u l-matematika. L-entitajiet li naqdu fit-Task Force jinkludu fost oħrajn l-Università ta' Malta, l-MCAST, Jobs Plus, il-Kamra tal-Kummerċ, il-Kamra tal-Inġiniera, il-Kamra tax-Xjenzati, il-Matsek, il-Kunsill Malti għall-Arti, Tech.mt u l-Kunsill Nazzjonali tal-Ħiliet. Is-Senior Director tal-Esplora, Marian Kawki, spjegat li l-arti ġiet uffiċjalment integrata fil-qafas strateġiku biex flimkien mal-bażi xjentifika u teknoloġija jinħolqu ħiliet aktar kreattivi u kritiċi. Qalet li t-Task Force hija bbażata fuq 3 pilastri: il-ħiliet u l-ħaddiem, il-litterizmu u l-involviment pubbliku u l-politika u l-implementazzjoni. Fejn missu ma dawn il-binari biex ngħidlek huma parti minn dan it-Task Force. Però l-iskop huwa li nlaqgħu l-edukazzjoni, l-industrija u anke dak li qed isir qalb il-komunitajiet tagħna nlaqgħuhom flimkien. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditanti qal li l-bidliet maġla fl-impjiegi l-aktar minħabba l-intelligenza artifiċjali jeħtieġu mudell edukattiv u industrijali aktar flessibbli u kreattiv. Spjega li l-mixja minn STEM għal STEAM tirrifletti l-ħtieġa ta' ħiliet wiesa' u ħsieb kritiku biex Malta tibqa' kompetittiva. Illum qed nimxu mis-suġġetti STEM għas-suġġetti STEAM. Pratikament qegħdin namalgamaw, qegħdin indaħlu wkoll is-suġġett tal-arti għax nemmnu l-arti permezz tal-kreattività il-ħsieb kritiku se jgħin anke fejn jidħol it-tagħlim tekniku tal-kumplament tas-suġġetti l-oħra. Is-Segretarju Parlamentari żied li l-Gvern se jkompli jkun ta' spalla u jiffaċilita l-proċess tat-Task Force biex l-azzjoni tkun koordinata bejn is-setturi kollha involuti.